Gvern ġdid nazzjonalista jagħmel Għawdex priorità u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed iressaq 110 proposti li jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-Għawċin. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività politika li saret is-sibt filgħaxija f'Għajn Silem bit-tema Nil ġdid fejn kompla jwassal il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex. Elix Borg qal li s-settur tas-saħħa huwa fundamentali iżda l-proposti se jindirizzaw ukoll numru ta' sfidi fosthom l-infrastruttura. 110 proposti li ser jindirizzaw diversi sfidi li għandna f'Għawdex, però li kollha nistgħu nagħmluhom opportunità. Għaliex indejjem nara l-Għawdex bħala potenzjal kbir li nistgħu nisfruttawh bir-rieda politika li jista' jkollna. Ħriġna diversi proposti fuq l-infrastruttura, fuq il-konnettività, fuq il-persuni b'diżabilità illi ġew Għawdex ikollhom sfida doppja minħabba ċertu nuqqas ta' servizzi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li min ifittex is-servizzi tas-saħħa għandu jkollu moħħu mistrieħ li se jsibhom f'ħinhom u f'waqthom. L-Għawċin ilhom issa 13-il sena jiġu mwieda għal darba, darbtejn u issa t-tielet darba sptar ġdid. Ma jistax ikun nibqgħu biss on paper ngħidu li ħanagħmlu l-isptarijiet, però qatt ma verament jieħdu il-frott. Jien determinat illi mill-ewwel ġurnata li nkun qed inservikom bil-fiduċja tagħkom bħala Prim Ministru jibda l-investiment fuq sptar ġdid ġewwa Għawdex. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li ċ-ċentru tas-saħħa fir-Raba ta' Għawdex għandu jkun miftuħ 24 siegħa kuljum matul il-ġimgħa kollha filwaqt li Gvern ġdid Nazzjonalista jirranġa mal-150 kilometru ta' toroq f'Għawdex. Irid ikun hemm investiment maġġuri bla preċedent fuq l-infrastruttura kemm ġewwa Għawdex, però anke tal-konnettività bejn Malta u Għawdex. Waħda mill-propju proposti kruċjali li hija importanti għal Għawdex hija propju l-investiment bla preċedent fuq 150 kilometru ta' toroq madwar Għawdex. Għaliex din hija bżonjuża, hija importanti. Elix Borg tkellem fuq l-importanza tal-konnettività fejn Gvern ġdid Nazzjonalista jinvesti f'żewġ vapuri ġodda, wieħed minnhom ikun għall-passiġġiera u wieħed għall-merkanzija. Dan apparti li jkun hemm investiment fil-port taċ-Ċirkewwa u fil-port tal-Imġar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Gvern ġdid Nazzjonalista jinvesti fil-campus universitarju ta' Għawdex u jsir investiment fil-video conferencing sabiex f'każ ta' maltemp l-istudenti jistgħu jsegwu l-lectures mid-dar. Elix Borg ħabbar ukoll proposta li jkun hemm fond kulturali ta' 9 miljun euro. Fond ta' 9 miljun euro għal kultura ġewwa l-Gżira Għawċija. Fond illi permezz tiegħu permezz ta' dal-fond aħna ser ngħinu iż-żewġ teatri prinċipali li għandna ġewwa Għawdex li jiena kburi bihom li jagħmlu xogħol mill-aqwa fil-artistika, fil-kultura, fid-divertiment u fil-kreattività ta' pajjiżna. Illi però għandhom diversi diffikultajiet finanzjarji, ta' volontiera u allura jridu l-appoġġ. L-attività f'Għajn Silem kienet indirizzata minn numru ta' kelliema fejn it-tabib Michael Gallia qal illi wasal iż-żmien li fl-iskejjel ikun hemm psikologi residenti li jservu kemm lill-istudenti kif ukoll l-għalliema. Is-sindku ta' Għajn Silem Kevin Kawki qal li huwa inaċċettabbli li sena wara l-oħra ir-responsabbiltajiet tal-kunsilli lokali qed ikomplu jonsu filwaqt li sostna li Gvern Laburista mhuwiex jagħti widen lill-kunsilli lokali. Iż-żagħżugħa Għawċija Tali ta' Butiġiġ spjegat li l-Għawċin qed jaffaċċjaw sfidi kbar meta jiġu għal studji terzjarji kif ukoll għax-xogħol. Iż-żagħżugħ Nikolaj Vella qal li l-Gvern mhux qed jagħti biżżejjed inċentivi lis-settur privat f'Għawdex u allura iż-żgħażagħ ma tantx qed ikollhom opportunitajiet biex jibnu karriera f'Għawdex stess. Stanley Portelli min-naħa tiegħu qal li Gvern ġdid Nazzjonalista qed iwieħed xogħol ta' kwalità fil-Gżira Għawċija filwaqt li spjega kif fl-aħħar snin ma kienx hemm investiment serju f'Għawdex min-naħa tal-Gvern.